Ftit inqas minn sena wara li l-poplu Brittaniku għajjat Leave it-tnejn bdew in-negozjati formali tal-ħruġ tar-Renju Unit mill-Unjoni Ewropea. Fi Brussell iltaqgħu in-negozjatur ewlieni għall-Brexit f'isem l-Unjoni Ewropea Michel Barnier u s-Segretarju ta' Brexit tar-Renju Unit David Davis għall-ewwel laqgħat formali. L-ewwel fuq l-aġenda n-negozjati kienu l-inċertezzi li kkawża l-kunċett ta' Brexit kemm għaċ-ċittadini Ewropej u kemm għall-benefiċjarji tal-politika Ewropea. Kien indirizzat ukoll l-impatt ta' Brexit fuq il-fruntieri Ewropej b'mod partikolari dawk Irlandiżi. Wara l-laqgħat Michel Barnier qal li d-diskussjoni ta' tnejn kienet kruċjali fejn kien stabbilit li se jkun hemm ġimgħa ta' diskussjonijiet fix-xahar anki tul is-sajf. Barnier kien ċar l-Ewropa mhux se taħdem kontra r-Renju Unit u se taħdem b'appoġġ unanimu tas-27 stat membru. Is-Segretarju dwar Brexit għar-Renju Unit David Davis qal li xogħol in-negozjati se jaħsbu għal sħubija ġdida u b'saħħitha bejn l-Unjoni Ewropea u r-Renju Unit. Se nibdew b'ton pożittiv u kostruttiv biex nibnu sħubija b'saħħitha, qal David Davis. Qal ukoll li fis-summit li se jsegwi fil-jiem li ġejjin, il-Prim Ministru Theresa May se taġġorna l-Kunsill Ewropew dwar il-progress tar-Renju Unit f'dan ir-rigward u wara s-summit ta' din il-ġimgħa tippreżenta dokument dettaljat dwar it-triq il quddiem. Triq li mhux se tkun faċli, speċjalment meta wieħed iqis li l-Unjoni Ewropea opponiet li tindirizza relazzjoni aħħarija bejn iż-żewġ partijiet wara Marzu 2019 meta l-proċess Brexit ikun tlesta. Dan kontrarju għar-rieda tar-Renju Unit li fl-ittra li f'Marzu ntbagħtet Brussell għal ċar li din ir-relazzjoni għandha tkun indirizzata minnu fih. Il-Prim Ministru Malti Joseph Muscat qal li Malta se timbotta għall-aħjar triq għal kull stat membru tal-Unjoni Ewropea. Naf illi hija diffiċli li dan isir anke li iż-żmien huwa qasir ħafna li hu żgur tal-inqas mill-informazzjoni u mill-viżibilità li għandna aħna tan-negozjati hija li s-sitwazzjoni bejn ir-Renju Unit u l-Unjoni Ewropea mhix xi waħda negattiva kif ikun hemm min jipprova ipinġi. Anzi naħseb li ż-żewġ naħat daħlu għal dawn id-diskussjonijiet anke b'mod informali bil-kuntatti li kien hemm il-ġimgħa li għaddiet brida tajba. Ovvjament ħankunu realistiċi u is-sitwazzjoni fir-Renju Unit bil-elezzjoni ġenerali ma ċċaratx is-sitwazzjoni, imma iktar tefet mistoqsijiet. Min-naħa Ewropea hemm rieda ċara u preparazzjoni tajba ħafna, wieħed jittama li anke r-Renju Unit jkun ippreparat f'dak ir-rigward.